Wara li din il-ġimgħa stess ġejna hawnhekk fil-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq sabiex naraw l-inawgurazzjoni tax-xogħol illi sar investiment għal fuq minn 3 miljun euro, illum sfortunatament erġajna ġejna hawnhekk għal aħbar mhux daqstant pożittiva dik illi fi ftit sigħat mill-inawgurazzjoni sar il-vandaliżmu dan minkejja l-appelli illi saru illi jidher li waqgħu wkoll fuq widnejn torox. Dan il-vandaliżmu sar finqas minn 24 siegħa mill-inawgurazzjoni tal-investiment li sar fil-Pixxina Nazzjonali. Iltqajna ma' Alex Camilleri, l-assistant manager tal-Pixxina, li ddiżappuntat għall-aħħar fisrilna fiex jikkonsisti l-vandaliżmu li sar. Sar fi showers li ma' showers ukoll ġew inawgurati preċiż sena qabel ma ġiet inawgurata l-art il-ġdida tad-dekk. Kienu tkissir f'dawn il-partitions fuħut minnhom li qegħdin naraw warajna fil-loks tagħhom, fil-bibien tagħhom, anki fl-art fejn hemm ċertu partitions illi jifirdu minn xawera l-oħra ġew maqluwajn. Sibna tkissir anki f'sedin ta' toilets, tajjeb, anki f'mirja maqluwajn. Wara dan il-vandaliżmu kienet immedjata l-manutenzjoni u t-tiswija. Camilleri rimarka li dawn l-atti ilhom isiru b'mod kontinwu għal dawn l-aħħar sena u nofs. Mistoqsi dwar x'miżuri ħadet it-tmexxija tal-kumpless, tenna li mal-kumpless hemm aktar minn 48 kamera tas-sigurtà, però l-biċċa l-kbira tal-vandaliżmu qed isir fiċ-changing rooms fejn huwa legali li jitwaħħlu kameras ta' dan it-tip. Qafsa ta' qalb għalina bħala management u bħala nies illi involuti fil-qasam tal-isport, kif ukoll anki għall-assoċjazzjoni nnifisha l-ASA. Camilleri rimarka li l-kumpless tal-Pixxina huwa t-tieni dar għal ħafna minn dawk li jattendu u żied jgħaddi appell ieħor. Jiena nappella lil dawn in-nies biex hawnhekk jiġu jieħdu pjaċir, jiġu biex jipprattikaw l-isport favorit tagħhom, però dak li jsibu llum jibżgħu għalih ħalli għada jerġgħu jużawh. Jekk dawn nikissru qed ikissru affarijiet minn ħwejjiġhom u hawnhekk Sport Malta u l-Gvern flok jerġa' jinvesti biex il-kumpless ikompli jimxi l qudiem ikollu jerġa' jinvesti biex dak li tkisser irid jerġa' jsir mill-ġdid.